Kollox jinsab lest għar-rally ta' għada tal-Partit Nazzjonalista fin-Naxxar. Il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista miegħek għal Malta qed tkompli tirranka. U għada il-Partit Nazzjonalista qed jistieden lil min irid jisma' aktar dwar dik li hija l-viżjoni ta' Gvern ġdid Nazzjonalista għal Malta u Għawdex biex ikun preżenti fin-Naxxar. Hemmhekk fost kelliema oħra l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech se jkun qed jindirizza lil dawk preżenti. L-attività li se ssir fit-Triq Leli Falzon qrib il-Mitħna taħdejn il-Higher Secondary se tibda fit-3:30 ta' wara nofsinhar b'warm-up minn DJs u kantanti li se jkunu qed iqajmu l-entużjażmu u l-atmosfera qabel ir-rally tal-ħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif ukoll il-kandidati għaddejjin b'ħidma intensiva u dan ir-rally huwa parti minn kampanja li qiegħda kull ma tmur tilħaq dejjem aktar nies. U għalhekk għada wara nofsinhar il-kampanja miegħek għal Malta tkompli fost in-Naxxarin.